L-erba' wara nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ġie mistieden fuq il-programm MEF Living għal intervista ma' Karl Bonaci. Intervista fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq bosta suġġetti kurrenti, fejn elenka dwar il-viżjoni tiegħu u tal-Partit Nazzjonalista fuq materji bħal korruzzjoni, il-liġi tal-finanzjament tal-partit, l-abort, ix-shadow ministers fost l-oħrajn. Waħda mill-ewwel mistoqsijiet li saret lill-kap tal-Partit Nazzjonalista kienet propju dwar ir-reshuffling fih dan id-deputati. Intant huwa qal kif qed isejjaħ laqat mad-deputati u f'qasir żmien ser ikun qed iħabbar it-tibdil li hemm bżonn. Qal ukoll li minħabba l-fatt li l-elezzjoni tinsab wara l-bieb mhux ser jagħmel tibdili drastiċi fid-dekasteri. Intant Alex Borg kemm il-darba semma li jixtieq jiddedika portafolli ġodda bħalma huma s-solitudni u l-AI li dawn ser ikunu inklużi fix-shadow cabinet il-ġdid. Il-Partit Nazzjonalista tul dawn l-aħħar snin kritika il-mudell ekonomiku tal-Partit Laburista u meta Alex Borg ġie mistoqsi fuq dan huwa wieġeb li ser jimxi l-bot mill-populiżmu u ser jimxi fuq il-fatwalità. Proposta minnhom kienet li issir Labour Market Study, naraw ir-ritratt tal-mument kif inhu għax illum m'għandniex realtà xemm fis-soċjetà Maltija, x'ħaddiema barranina u b'mod regolari, x'ħaddiema barranina u b'mod irregolari f'pajjiżna. Li min huma l-industri li jiddependu mill-barrani, li min huma l-industri li nistgħu inżidu iktar inċentivi għal Maltin biex jitlu fihom, u mbagħad minn hemmhekk nibdew nirranġaw is-sistema x'in qatt ma nippunta lejn l-individwu, Karl, jien nippunta lejn is-sistema. Għaliex ikollok sistema li qed tiddekadi, sistema li qed tikkrolla, u għalhekk imbagħad ovvjament ikollok nuqqasijiet illi iwasslu għal sitwazzjoni qegħdin illum. Fost bosta proposti sabiex tonqos il-popolazzjoni u d-dipendenza mill-barranin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista propona il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel tal-isnajja u paga minima lill-istudenti li jkunu qed jistudjaw fis-settur tas-saħħa, kif ukoll xogħol garantit la darba jiggradwaw. Alex Borg tkellem dwar il-każ ta' frodi fil-każ velat aktar kmieni din il-ġimgħa tal-Fortina. Intant waqt li Alex Borg setaqgħod gallerija fl-ewwel jum tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament huwa talab li jissir diskussjoni fil-Parlament u huwa għalhekk li qed jistħoq li f'din il-paġna ġdida tal-Partit Nazzjonalista ser ikun il-Partit Nazzjonalista innifsu li ser jikteb l-aġenda. Turija ċara li l-Partit Nazzjonalista ser jibda jkun proattiv għal-Gvern Laburista. Iddeċidejt illi niddefendi l-poplu Malti biex kollu, tlabt illi nissetjaw l-aġenda fil-Parlament u niddiskutu din l-aġenda ta' importanza nazzjonali u għas-sigurtà nazzjonali u fil-fatt il-Gvern kellu jbaxxi rasu u niddiskutu dan is-suġġett fil-Parlament Malti. Alex Borg elenka wkoll dwar id-dejn tal-Partit Nazzjonalista fejn tenna li dan huwa ostaklu iżda hemm il-modi li wieħed jista' jelbu. Mhux ostaklu impossibbli li għandek realtà illi hemm ċertu ammont ta' dejn, però fl-istess ħin hemm ukoll portafoll enormi ta' assi. Hemm biċċiet minnhom illi huma dormant, hemm biċċiet minnhom illi huma mikrija taħt il-market value. Allura, il-punt kollu għaliex ukoll ser nkun qed nappunta dil-ġimgħa stess kap eżekuttiv tal-partit hija propju biex l-irwol tal-kap eżekuttiv ikun illi jindirizza dawn il-problemi finanzjarji. Alex Borg wieġeb ukoll diversi telefonati mingħand in-nies.